Dawn il-filmati juru biċċar waħda mir-rotot li qed tintuża biex tiddaħħal id-droga lejn Malta, droga li titħalla fuq wiċċ il-baħar biex tinġabar u tiddaħħal lejn pajjiżna. 4 dei 6 indagati, tutti catanesi, sarebbero coinvolti in episodi di traffico di droga diretto verso Malta oppure forniture di stupefacenti destinate al presunto promotore dell'associazione al gruppo siracusano. L-awtorità Italjani rkupraw 2 tunnellati ta' droga kokaina l barra mill-kosta ta' Sqallija li ma' droga kienet fil-fatt destinata biex tinġabar mill-baħar u titwassal lejn pajjiżna b'valur fis-suq li kien kapaċi jġib miljuni ta' euro. Iżda dan kollu ma seħħx li xi droga laħqet inġabret u ġiet sekwestrata mill-Gwardja di Finanza. Il-Pulizija ta' Katania qed tinvestiga dan in-netwerk ta' traffikar ta' droga minn Sqallija lejn Malta. Fl-Italja diġà ġew arrestati numru ta' persuni, inkluż 2 mill-Kalabria. Fiċ-ċentru ta' din l-investigazzjoni hemm klan mafjuż minn Katania u 4 mill-persuni li ġew arrestati fl-aħħar sigħat huma involuti propju f'dan iċ-ċirku ta' traffikar ta' droga direzzjonat lejn pajjiżna. Qed jingħati li dan iċ-ċirku ta' kriminalità kien jitraffika mhux biss kokaina iżda anke l-ħaxixa. B'kollox hemm 21 persuna l-ħabs bħala parti minn dik li qed tissejjaħ Operazzjoni Abisso.